Illum komplejna bil-ħidma tagħna fejn jidħol il-qasam tal-anzjani u l-persuni b'diżabilità fejn issa dak li kien proġett pilota fejn inkunu qegħdin nieħdu quddiem lill-anzjani tagħna u l-persuni b'diżabilità illi minħabba kondizzjonijiet ma jistgħux joħorġu, issa se nkunu qegħdin nagħmlu dan billi nurses apposta imorru fid-djar tal-anzjani u l-persuni b'diżabilità. Dan is-servizz issa ġie estiż għal Malta u Għawdex kollu. Illum qegħdin inniedu fuq skala nazzjonali għal Malta u Għawdex kollha is-servizz tal-flebotomija fid-dar. Dan huwa servizz importanti fejn l-anzjani li ma jistgħux joħorġu mid-dar ikunu jistgħu jieħdulhom id-demm, nurses li huma trejnjati apposta u jibgħatu il-testijiet il-laboratorju ħalli it-tabib li jkun ordna it-test tad-demm ikollu r-riżultati mingħajr ma l-anzjan ikollu l-iskariġġ li joqgħod joħroġ mid-dar. Dan ovvjament huwa servizz għal dawk l-anzjani li ma jkunux jistgħu joħorġu mid-dar. Dan huwa servizz li se jaħdem mit-tnejn sas-sibt li jridu tiċemplu fuq 22589393 u hemmhekk tagħtu d-dettalji tagħkom ħalli tkunu tistgħu tirċievu dan is-servizz fid-dar tagħkom.